Triq ir-Repubblika fil-Belt Valletta qed tingħata dera ġdida grazzi għall-installazzjoni ta' dwar ġodda li qed tagħmel l-Enemalta b'investiment ta' 350,000 euro. Dan l-investiment huwa mirat biex idawwal din it-triq prinċipali fil-kapitali b'mod aħjar u aktar effiċjenti billi jinbidlu dwar qodma li kien ilhom jintużaw għal ħafna snin. B'kollaborazzjoni bejn il-Kunsill Lokali tal-Belt Valletta u l-Enemalta skatta l-proċess biex din is-sistema tinbidel f'waħda aktar moderna u effiċjenti li tikkonsma anqas enerġija u id-dawwa l-aħjar. F'din l-ewwel fażi mit-Teatru Rjal sa Pjazza San George il-ħaddiema tal-Enemalta installaw 125 lampa tal-aħħar teknoloġija maż-żewġ naħat ta' triq. Sa dan it-tant bħalissa dej ix-xogħol għat-tieni fażi ta' dan il-proġett biex il-qawwa ta' dan id-dawl tkun tista' tiġi kontrollata u mibdula skont il-ħtieġa b'mod awtomatiku. Waqt żjara flimkien mal-membri tal-Kunsill Lokali il-Ministru għall-Ambjent, l-Enerġija u l-Intrapriża Mirjam Dalli esprimiet is-sodisfazzjon tagħha l-implementazzjoni ta' dan il-proġett. Permezz ta' dawn l-apposta li jaħli ħafna inqas imma li jagħti dera qed joħorġu il-wirt arkitettoniku tal-Belt propju hawnhekk f'Triq ir-Repubblika. Fil-fatt aktar fażijiet ta' dan il-proġett se jkomplu fosthom ukoll id-dawl mal-dawra tal-Belt Valletta. Is-Sindku tal-Belt Alfred Zamit qal jinsab sodisfatt li proposta li ressa il-Kunsill Lokali tal-Belt biex il-kapitali tingħata dera ġdida b'sistema ta' dwar ġdida qed titwettaq. Dan il-proġett professjonali li issa se jitgawda daw li se jixal it-triq u se jixal ukoll il-bini storiku majestus li għandha din il-belt kapitali tagħna. Il-manager tad-diviżjoni responsabbli mid-dwar tat-toroq fl-Enemalta, l-Inġinier Norman Zammit, għal dan il-proġett huwa maħsub li jagħti valur miżjud lill-kapitali ta' pajjiżna permezz tal-użu ta' teknoloġiji li jtejbu l-effiċjenza fil-konsum tal-enerġija. Żied jgħid li fit-Triq ir-Repubblika s-sistema ta' dwar ġdida se tagħmel din it-triq aktar sigura biex timxi fiha anke bil-lejl.